La bosta liġi marbut ma' reforma tal-użu responsabli tal-kannabis se jiġi diskuss fil-Parlament dal-waqt wara l-estimi tal-baġit. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta li rridu għallu li fejn intqal li l-oqsma tal-ugwaljanza r-riċerka u l-innovazzjoni raw f f'fondi ta' 40% meta kumparat mal budget tas-sena ta' qabel. Il-Ministru Owen Bonniċi fil-qasam tal-ugwaljanza, il-Ministeru se jtella l-kampanja ta' rfin -bon -nice dwar vjolenza bażi tal-ġeneru. Apparti minn ekku għasosna l-Ministeru se jkun jgħat johlu aktar kuxjenza dwar il-traffika ruman, sabiex anke teġi miġġil din l-sfida din Il-Ministru Bonnici spiega li r-reċerka l-innovazzjoni hija importanti fil kuntest tar kupru wara l-pandemija. Il-Ministru għall il gvern jgħat jitħol f-kollaborazzjoni kif Universitajiet Barranin, kifu kollemkast, sabiex f-din tal-ħarriġun korraġġiti aktar studenti biex jażlu triq ta' xjenza u l-informatika. Tabbaru ukoll kif il-pjanietu mal l ta' ċentru għax xjenza u t-teknologija f jikber il-ministru sqar kif dan il-proġetti fl mal l-ugwaljanza u innovazzjoni b'mod ġenerali u ma s-sisin tal-futur ta' pajizna. Aħna nemmnu li dan u ma setturi illi u ma biex pajizna jkompli jittajjeb, jissaxħax u jikompli ja'mel il-pass li L-ugwaljanza għal aħna nemmnu li kullħat għandu dritt illi jenata l-opportunita, l-ekwita illi ta' tidik diklajnuna biex il-personi kolla, l-entitajiet kolla, jgħatu l-ikbar ċans taħħum biex jirnexxu f'pajjiżna u rriċerkaw l-innovazzjoni għaliex nemmnu illi fit-talent tagħna il-Maltin u tal-barranin li jridu jaħdmu magħna hemm vetta għal in ta' tkabbir ekonomiku ta' ġid ġdid u karrieri ġodda.